Id-deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia jgħid li t-tibdil minimu li jagħmel il-Prim-Ministru fil-kabinett tiegħu ma jistax jiddeskrivih bħala rixafil. Ma kien hemm ebda rixafil sa fejna fienu. Tħoss li ma kienx hemm. Dik rixafil. Jean-Pierre Farrugia jiżdied ma' lista ta' deputati tal-gvern li kritikaw id-deċiżjonijiet tal-Prim-Ministru. L-ikbar mossa li kien se jagħmel gonzi fir-rixafil kienet it-tneħħija ta' Giovanna De Bono minn Ministru għal-Għawdex. Deċiżjoni li mar lura minna wara laqa li kellu ma' Giovanna De Bono. Gonzi riet li f'Għawdex ikollu li l-Chris Said, Ministru laqa attent kif jikkummenta. Jien qed niġi biex nitlub biex inservi f'dan l-oqsma, kuntent ħafna li qed inservi f'dan l-oqsma u se nkompli inservi f'dan l-oqsma. Okay? Gonzi riet jagħti lil Giovanna De Bono l-Ministeru tas-Servizzi Soċjali li issa għaddew taħt Dolores Cristina. F'Mega Ministeru fl-imkien mal-edukazzjoni.